Il-perit li mexxa l-bord li fl-2012 għamel l-istima tal-art tal-Lavembrow wara li Zarem Vassallo kien imwiegħed kompromess huwa il-perit li ddisinja u fassal id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Kuntrattur ewlieni fil-bini tal-istess dar ċentrali kien Zarem Vassallo li minbarra li ta' donazzjonijiet kbar lil Partit Nazzjonalista, il-partit għadu midjum miegħu sal-lum. Żvelat dan il-gazzetta kulħadd f'rapport esklusiv ieħor li baqa' jitfa' dawl fuq dan l-iskandlu li eżżes lill-Partit Nazzjonalista u lill-eks Ministru Jason Azzopardi. Dan il-perit huwa l-professur Alex Torpiano li fl-aħħar jiem ikkummenta mal-gazzetti biex jiddefendi l-istimi li għamelu u l-kumitat tiegħu fl-2011. Biex wara li għamel dan il-Partit Nazzjonalista Dlong ħareġ jipprova jirkef fuq din id-dikjarazzjoni. Iżda il-fatti u d-dokumentazzjoni juru kemm hawn ukoll qed iqumu mistoqsijiet dwar il-ġudizzju ta' Azzopardi li kien jaf li fost l-affarijiet li għandhom komuni Vassallo u Torpiano hemm li t-tnejn li huma ħadmu fuq l-istamperija. Minkejja dan Jason Azzopardi kien komdu bl-għażla tiegħu fil-bord ta' evalwazzjoni. L-għażla tal-professur Torpiano bħala ċermen tal-kumitat kienet maqbula bejn iż-żewġ naħat wara li Zarem Vassallo kien imwiegħed kompromess mill-Ministru. Fil-fatt fix-xhieda tiegħu fil-qorti Zarem Vassallo kien għalhekk. Kont mort għand il-Ministru responsabbli dak iż-żmien u r-risposta kienet dan, però lesti li npoġġu madwar mejda u nsibu kompromess. Imbagħad kien hemm suġġeriment li nagħmlu arbitraġġ u jien qbilt mal-idea u ftehemna fuq ċermen ta' dan l-arbitraġġ li kien il-professur Torpiano u ż-żewġ naħat kellhom jinnominaw perit kull wieħed. Vassallo ma jafx biss li l-professur Torpiano għax ħadmu tnejn flimkien fuq id-dar ċentrali, iżda l-kumpanija tal-professur Torpiano hija wkoll involuta fl-iżvilupp tal-midi fejn Zarem Vassallo huwa wkoll direttur. Dan fost qatt ta' proġetti oħra anke pubbliċi li l-kumpaniji ta' tnejn li huma ntażlu biex jaħdmu fuqhom. Torpiano u ż-żewġ periti l-oħra, wieħed magħżul minn Vassallo u l-ieħor mid-Dipartiment tal-Artijiet, iddeterminaw il-valur tal-arf tal-istabal ħal-qormi għal ftit aktar minn 700,000 euro. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali qis din il-valutazzjoni bħala waħda li ma tirrappreżentax il-valur tal-art. L-art fl-2012 mingħajr kundizzjonijiet kien ismata 8 miljun euro. It-taqbil ta' dawn il-valuri ma' dawk li tħallas il-Gvern jirriżultaw f'kobor li ma jistax ikun spjegat b'mod raġunat u jestendu l-limitu aċċettabbli u ġust, jgħid l-Awditur Ġenerali fir-rapport tiegħu. Hawn ukoll l-Awditur Ġenerali jgħid li l-Ministru għandu element ta' responsabilità għax kien jaf x'qed jintalab. L-Awditur Ġenerali ma setax jifhem min iddeċieda l-Kumitat kellu jevalwa l-art bil-prezzijiet tal-1990. Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali huwa tal-opinjoni li dan jirrappreżenta nuqqas kbir ta' governanza tajba. Iżda Jason Azzopardi sa issa ma wieġeb xejn għal dawn il-mistoqsijiet u anqas refa' responsabilità politika. Sansitra iktar mu iqumu mistoqsijiet, Azzopardi iktar qed jevitahom.